Għala fiħdan il-Knisja Waħda ta' Kristu nitkellmu minn Knisja Latina u Knisja Ortodossa. X'differenza hemm bejniethom? Jew aħjar x'wassal għas-separazzjoni bejniethom? Biex nifhmu kif seħħet din il-firda rridu marru lura tal-anqas għal nofs is-seklu 7. Kif diġà rajna Kostantinu bena belt ġdida li bdiet tiġi meqjusa bħala Ruma l-ġdida fuq il-Bosfru, Kostantinopli. Hekk ma' żmien Ruma tal-Oċċident, Ruma l-Antika u Ruma tal-Orjent dejjem żviluppaw iżjed differenza minn xulxin, separazzjoni kompleta minn xulxin. Hekk l-Oċċident baqa' marbut naturalment mat tradizzjoni Latina tiegħu, filwaqt li l-Orjent, hekk fi żmien naturalment meta l-komunikazzjoni ma kienx bħallum, intraba dejjem iżjed mat tradizzjoni Griega tiegħu. Hekk għalhekk l-ewwel fattur li pprepara x-xizma jew is-separazzjoni kien l-istess fattur lingwistiku. Bażikament, iż-żewġ naħat dew isibu diffiċli biex jifhmu lil xulxin għaliex fl-Oċċident dejjem beda jonqos il-kapaċità li jifhmu l-Grieg. Hekk dana l-differenza tal-lingwa kien marbuta magħha differenza ta' żewġ kulturi li kif qed żviluppaw f'separazzjoni minn xulxin. Hekk kellna nimmarka għall-inqas 4 punti li bil-mod il-mod waslu għal firda li ssir definittiva biss fis-seklu 11. Nistgħu nitkellmu l-ewwel net fuq firda fejn tidħol l-iżvilupp teoloġiku, l-ħsieb teoloġiku. Hekk f'nofs is-seklu 7 żviluppat fl-Orjent ereżija msejħa il-monotelismu. X'kienu jemmnu daw? Daw kienu jżommu li Kristu għandu żewġ naturi, kif nemmnu aħna, li Kristu huwa veru Alla u veru bniedem. Madankollu kienu jarfu fi Kristu biss rieda waħda. Dan ħoloq diffikultà għaliex hekk iżomm li għandu biss rieda waħda. B'xi mod ħatnaqqas jew ħaxxejjen waħda minn naturi. Din l-ereżija sfortunatament sabet is-sosten kemm tal-Patriarka ta' Kostantinopli u anke tal-Imperatur ta' dak iż-żmien. Imma ġiet kundannata mill-Isqof ta' Ruma. U għalhekk din il-kwistjoni teoloġika hekk waslet dejjem iżjed biex it-tnejn jiżviluppaw ċertu antipatija. Iż-żewġ naħat jiżviluppaw ċertu antipatija lejn xulxin. It-tieni mument nistgħu norbtuh ma' konċilju li seħħ mill-ġdid f'Kostantinopli propju fis-sena 692 qegħdin għadna fis-seklu 7. Hekk dan il-konċilju msejjaħ ukoll Quini-Sextum għax meqjus bħala tkomplija tal-5 u 6 konċilju ekumeniku, magħruf ukoll bħala l-Konċilju Trullanum mill-post fejn inżamm, imur jagħmel numru ta' dikjarazzjonijiet li bih jikkundanna ċertu prattiċi tal-Oċċident u ostili ħafna lill-Oċċident. Fosthom iċ-ċelibat tal-kleru, id-disċiplina tas-sawm nhar ta' Sibt, isostni l-kondanna ġejja minn żminijiet apostoliku li nsar jeklu d-demm, u fost oħrajn anke pereżempju ikkundanna l-użu ta' simbolu bħal ħaruf biex jirrappreżenta l-Kristu, li diġà kienet simboloġija diffuża ħafna fl-Oċċident. Hekk il-Papa ta' dak iż-żmien jirrifjuta li jirratifika l-atti ta' dan il-konċilju għalkemm separazzjoni ma seħħitx b'xi mod ġiet ippreparata, tkompli tikber diffidenza bejn iż-żewġ naħat. It-tielet mument, u mument qawwi, mument ta' diffikultà kbira, hija l-kriżi ikonoklasta. Hekk din immarkat it-tul tas-seklu 8. X'kienet din il-kriżi? Ikonoklażmu ġie mill-kelma ikona tfisser immaġni. Hekk anke llum mod speċjali fl-Orjent ma nitlu fil-knies tagħhom naraw mimlijin dawn l-immaġni sagri li huma jsejħulu ikoni, dawn ix-xbijat ta' Ġesu, ta' Marija, tal-Qaddisin. Anke fil-knies tagħna għalkemm it-teknika hija differenti, xorta naraw ħafna rappreżentazzjonijiet ta' Ġesu, ta' Marija, tal-Qaddisin, ta' episodji mill-Bibja. Hekk kif nafu sa dak iż-żmien qegħdin fis-seklu 8 diġà fl-Orjent kienet xterdet ħafna ir-Reġjwa Musulmana. U r-Reġjwa Musulmana għandha kundanna ċara projbizzjoni fuq l-użu ta' immaġini li jirraffiguraw il-bniedem. Hekk b'xi mod hija kundanna marbuta mal-projbizzjoni li nsibu fl-Antik Testament li ħadd naturalment ma jista' jirrappreżenta d-divinità. Imma fil-Patt il-ġdid isseħħ bidla importanti għar-rigward tal-Antik Testament. Huwa leġittimu li aħna nagħmlu użu minn immaġni minħabba l-inkarnazzjoni. Għaliex fl-inkarnazzjoni l-iben ta' Alla sar bniedem għalina. U għalhekk rajna l-wiċċ ta' Alla fil-persuna ta' Ġesu Kristu. B'hekk il-Knisja dejjem aċċettat l-użu tal-immaġni sagri. Kif qed fl-Orjent taħt l-influenza ta' l-Iżlam bdew iħossuhom skomdi
li rappreżentaw l-immaġni li użaw mal-kult. U kemm imperatur il-jum 3 li ddeċida li jikkundanna l-użu tal-immaġni u dan għamlu b'mod qawwi ħafna. Il-kreazzjoni kienet kbira, mod speċjali mill-monaċi. Monaċi ta' importanza bħal San Ġwan Damaxxenu. U ta' dan kellhom isofru ħafna. Tant li ħafna minnhom ġew eżiljati u provaw isalvaw dak li setgħu għaliex il-vjolenza kontra l-immaġni kienet waħda kbira kontra l-immaġni, relikwi tal-qaddisin. U għalhekk dawn ħafna minnhom ħarbu lejn l-Oċċident, waslu anke Ruma, għamlu fondazzjonijiet fl-Oċċident u ġarrew magħhom dak li seta'. Bekk aħna fl-Oċċident għadna ngawdu sal-lum fost l-eqdem ikoni li ġew fl-Ewropa propju f'dawk iż-żminijiet imbeda. Il-Papa qatt ma aċċetta din il-kundanna. Fl-Orjent kellhom jgħaddu diversi snin sakemm l-Imperatriċi Irene u konċilju miżmun f'Niċea, Niċea t-tieni, jerġa' jistabilixxi mill-ġdid u jagħti l-permess li jintużaw l-ikoni u jagħti l-bażi teoloġika. Għala kien leġittimu li l-insara jivveneraw il-qaddisin kif rappreżentati fl-ikoni fil-waqt li adoraw biss lil Alla waħdu. Ir-raba' mument f'din l-istorja ta' separazzjoni isseħħ minħabba qatt li għamel il-Papa fil-Punent. Il-Papa kien fehem li ftit seta' jistenna sapport politiku min-naħa tal-Imperatur tal-Orjent u għalhekk dawwar l-ħarsa tiegħu lejn forzi politiċi oħra fl-Oċċident li setgħu jgħinuh iżomm anke s-sigurtà ta' l-artijiet li tagħhom kien responsabbli li jagħtu protezzjoni lill-Knisja Latina. U l-Papa dawwar l-ħarsa tiegħu proprju lill-poplu tal-Franki li kif diġà rajna qabel kien fost l-uniċi li baqgħu fidili għall-fidi Kattolika u ma ħadnux l-Arjaniżmu. Meta Pippinu, missier Karlo Magnu, jieħu l-poter fidejh u jibda jwaqqaf din is-saltna li mbagħad tgħaddi fidejn Karlo Magnu. Il-Papa nhar il-miliet tas-sena 800 jażel li jagħmel qatt li qatt ma kien seħħ bħalu fl-Oċċident minn żmien il-waqgħa tal-poplu Ruman. Jażel li jinkuruna lil Karlo Magnu li kien niżel Ruma bħala l-imperatur tar-Rumani fl-Oċċident. Sa dak iż-żmien kien fadal biss imperatur wieħed fl-Orjent. Naturalment dan l-att xejn ma niżel tajjeb mal-Orjent li bdew jikkonsidraw l-jum 3 bħala ħati ta' għad kbir ta' tradiment. Hekk naraw li separazzjoni politika kienet ftit jew seħħet. Issa Ruma kienet marbuta mal-Franki, ma' Karlo Magnu u mal-imperu li jiżviluppa minn Karlo Magnu. Moment li aggrava relazzjoni bejn l-Orjent u l-Oċċident joħodna issa għas-seklu 9. Li darba u marbut ma' inċident li seħħ fl-Orjent. Dan l-inċident u marbut ma' kwistjonijiet personali tal-Patriarka Fozju. X'kien ġara? Hekk il-Papa Nikola irrifjuta li jirratifika l-elezzjoni tal-Patriarka ta' Kostantinoplu Fozju minħabba li din kienet seħed b'mod illeġittimu. U minflok ta' is-sapport komplett tiegħu lill-Patriarka Ignazju. Ma' żmien anke l-Imperatur daħal fin-nofs u Fozju ġie mneħħi mir-rwol tiegħu. Madankollu Ignazju ma jdumx ma jmut u Fozju jerġa' jiġi mqiegħed fir-rwol ta' Patriarka. Dan Fozju kien persuna partikolari ħafna u għall-ewwel darba qiegħed f'dubju l-istess primat tas-suċċessur ta' Pietru ġewwa Ruma. Biex naslu għal mument tal-firda definittiva għal att konkret li nistgħu ngħidu hemmhekk seħħet il-firda għax hekk l-istorja żomm, rridu mmorru għas-seklu issa 11, proprju għas-sena 1054. Il-Papa Ljun 9 beda jipprova jibni relazzjoni tajba ma' l-imperatur li dak iż-żmien kien jismu Kostantinu il-Monaku. Dan xejn ma niżel tajjeb mal-Patriarka ta' dak iż-żmien Michele Ċerulario li jibda joħodha bla ħabel kontra Ruma. Hekk dan wassal biex il-Papa jibgħat ambaxxata tiegħu biex jitkellmu fuq il-kwestjonijiet li kien hemm bejn il-Knisja ta' Ruma u l-Knisja Kostantinopli. Michele Ċerulario jattakka permezz ta' ittri lis-suċċessur ta' Pietru u ħafna użanzi tal-Latini, l-istess kwistjonijiet li kienu hemm għaddejjin. L-ambaxxata tal-Papa tasal ġewwa Kostantinopli, hekk minflok isibu soluzzjoni paċifika dan wassal għal skontru bejn żewġ personalitajiet b'saħħithom. Fuq naħa għandek il-Patriarka, il-dan Michele Ċerulario, u fuq naħa l-oħra l-ambaxxatu prinċipali tal-Papa, Umberto di Silva Candida. X'għamel dan Umberto? Propju nhar 16 ta' Lulju daħal fil-Knisja Prinċipali tal-Belt ta' Kostantinopli
propju fil-Kattedral ta' Santa Sofija u hemm waddab fuq l-artal id-dokument bl-iskomunika. Michele Ċellulari naturalment irrisponda bl-iskomunika tiegħu. Dik hija mument sfortunat ħafna fl-istorja ta' dawn iż-żewġ knejjes u li b'xi mod jissiġilla din l-istorja ta' firda ta' separazzjoni li kienet ilha tiġi preparata. Saru ħafna tentattivi ta' unjoni kemm fil-Konċilju ta' Lione u kemm fil-Konċilju ta' Firenze. Sfortunatament kwistjonijiet politiċi bħal pereżempju l-attakki li għamlu il-Latini fosthom il-Venezjani ġew Kostantinopli waqt il-Kroċjati xejn ma għen biex jitjiebu relazzjonijiet bejn iż-żewġ naħat. Għalkemm fil-Konċilju ta' Firenze ġiet iddikjarata l-Unjoni, hekk din baqgħet ittra mejta għaliex meta il-Griegi marru lura lejn Kostantinopli, hekk din l-Unjoni mill-ewwel ġiet miċħuda. Ikollna nistennew biss sas-seklu 20 għall-att sabiħ li għamel Papa Pawlu VI u fl-istess ħin il-Patriarka Athenagoras waqt li kien għaddej il-Konċilju Vatikan it-tieni hekk imorru jikkanċellaw mod formali l-iskomunika li kienet għadha tifret iż-żewġ knejjes. Propju ġewwa Ġerusalemm diklar timqazza mill-istess passi tas-Sinjor tagħna Ġesu Kristu.